Kilimanjaro, muntanja fit-Tanzanija. Iżda mhux biss, dan għaliex għal 18-il persuna Kilimanjaro se tfisser sfida personali. Sfida li se twassal ukoll biex tinbena skola tal-kindergarten fl-Etjopja. Proġett li se jkun inawgurat fi frar li ġej bi spiża ta' 65,000 euro u li se jġib l-isem ta' Nirvana Azzopardi, personalità ta' televiżjoni li mietet bil-marda errida tal-kanċer. It-tim mistenni jasal f'Kilimanjaro fid-29 ta' Diċembru u wara sena ta' taħriġ u preparamenti jibda 8 mixi lejn il-quċċata tal-muntanja. Tkellimna ma' Austin Kakija li minnaħa tiegħu fisser kif kollox huwa mħejji breqqa kbira. Summit night, ġifieri biex titla' l fuq peress li Kilimanjaro huwa vulkan. Ikun hemm ħafna għex madwar l-aħħar summit ġifieri. Allura bil-forsi tagħmlu bil-lejl x'in kollox ikun ifriżat. U biex peress li hemm ftit dawl tipprova tlaqqaħħa mal-full moon. Issa peress li l-full moon huwa 5th January. Il-Summit Night ikun 5 January bażikament. Boli ta' kważi 6,000 metru fuq il-livell tal-baħar, il-muntanja Kilimanjaro hija l-ogħla muntanja freestanding fid-dinja. The major problem is the altitude sickness li toqgħod attent biex inti titla' bil-mod ta' klimatizza ruħek. Fimni l-iktar ħaġa li qed nibża hija l-altitude sickness għax bażikament hija ħaġa li ma tistax titrejni għaliha. It hits you or it doesn't, jiġifieri kemm jista' jkun. Nitilgħu bil-mod, noqogħdu attenti, hemm xi pilloli li jgħinuna, we drink water. Xi ħaġa li ma tantx stajna nippreparaw għaliha hija l-altitude. L-altitude sickness taffettwa l kulħadd mod differenti u Malta peress li m'għandniex muntanji minn dawn l-affarijiet ma tantx tista' titrejni għaliha. Madankollu it-tim jinsab preparat biżżejjed għal kull eventwalità illi tista' tinqala. Minn kemm ilha fis-seħħ din l-isfida rat is-sem ta' madwar 100 persuna li bejniethom ġabru mal-500,000 euro għal numru ta' proġetti.